Għani naqdu Ministru qabel inkomplu. L-għet qed nuru dan numru li għadu kif ħabbar il-Ministru, neġaw nfakru dawn għal-tfal u għal-ġenituri li għandhom diffikultajiet. Qed joffrulkom l-assistenza, ċemplu tiddejqu xejn. Mela, se naqdu ma' Kazarkati, mela kif taf, 500 ħaddiem daħal ġo d-djar tal-anzjani u jgħatem jgħix magħhom biex ma jdaħlux il-virus għara ħaġa kbira. U se naqdu ma' Noel, hello Noel, għara fejno, hello. Kemm hemm nies hemmhekk, m'għadhom fi. Noel, għajdin, hello. Mela għajdinna Noel. Mela bdejna dell-esperjenza, mhux ħażin. Bdejna dell-esperjenza it-tnejn li għadda ħafna ta' nofsinhar. Bażikament bħala kumpanija bħala grupp sħiħ jiġifieri 8 djar ingħalaqna mal-anzjani propju biex kemm jista' jkun nippruvaw nissalvagwardjaw is-saħħa tal-anzjani f'dan iż-żmien. Qegħdin numru ta' impjegati b'total mal-kumpanija qegħdin 540, ġifieri mifruxin u Kazarkati għandna ftit inqas minn 90 ruħ li bażikament qegħdin norqdu u nqumu hawnhekk. Għaw impjegati li qegħdin waħedhom, impjegati mal-familji tagħhom. Noel, ġifieri intom. Noel, ħalli nfehmu lin-nies, intom tlaqtu, is-sinti nsertajt il-mara taħdem hemmhekk ukoll. Allura kellek tieħu anke tfal, qed naraw it-tfal, dawk it-tfal tiegħek mhux hekk? Ekku, it-tfal it-tifla tiegħi. Kollek tgħixu hemmhekk intom. Kollek tgħixu hemmhekk mal-anzjani. Qed ngħixu hawnhekk arranġamenti għad tapposta biex kemm jista' jkun kulħadd b'xi mod jew ieħor ikollu ftit komoditajiet għaliex qed inħarsu għal perjodu mhux inqas minn 3 ġimgħat. Allura daqstant ċerta neċessitajiet wieħed irid ikollu miegħu wkoll. Fl-istess mument qed nippruvaw nagħtu iktar f'dan mument, jiġifieri mhux qed nagħtu l-istess imma fil-verità qed nagħtu iktar mill-anzjani għax mhux talli qed niġu għax-xogħol ma qed ngħixu magħhom propju f'dan mument. Ma rrid ninsaqsik, Noel, dawn l-anzjani għandi ommi qiegħda San Vincenz f'Dimensja Ward. U għalunna ma nistgħux immorru narawha, għalqu hemmhekk. U mhix faċli, imma oħti stess kienet kitbet il-Ministru qaltlu għala hemmhekk għax nixtieq illi ma naraħħix issa biex inkun nista' ngawdiha wara. U tagħmel ħafna sens. Intom għamiltu ħaġa kbira, mortu hemm. L-anzjani, kif qed iħossuhom li mhux qed ikellmu lill-familjari tagħhom? Li ħadd ma jiġi jarhom. Bl-istess mod kif qed nikkomunikaw miegħha, qed nikkomunikaw mal-familjari tal-anzjani wkoll, ġifieri qed nużawhom bit-tablet ġifieri. Għandna tablets, għandna laptops, ġifieri qed nużaw it-teknoloġija propju a favur tal-komunikazzjoni. U min ikun mixtieq jew jixtieq li jintaqa' mal-familjari tiegħu, qed nagħmlu arranġamenti biex kemm jista' jkun nesponu nies bl-iktar mod possibbli. Ovvjament għandek ċerta limitazzjonijiet ta' ħin għax kulħadd jieħu pjaċir jara l-familjari tiegħu, ġifieri anke għandna impjegati li tipo ta' jikkomunikaw mal-familjari tagħhom dal-mod, imma l-anzjani hija meravilja kif it-teknoloġija kurrenti qed tintuża biex vera jirrealizzaw li jisma' dir-realtà li qed ngħixu fiha sabiex ngħidu hekk. Nirringrazzjawk Noel, ningrazzja l-mara tiegħek li qaluli dik li għandha l-għajdin ta' xarabank fuq il-flok, it-tider isa għandha flok ta' xarabank, imma mhijiex il-każ. Grazzi ħafna, hemmhekk hemm il-mara tiegħu, u x'hekk inti narak. Insellimlek, Sinjura. Xi ħaġa bħal nista' li biex tagħmel xi ħaġa bħal din tinvolvi ħafna xogħol. Ġifieri għalkemm aħna qegħdin hawnhekk u qed nagħmlu dan biskop li qed ngħixu magħhom, li kieku mhux għax għandna s-sapport tan-nies ta' barra dil ħaġa ma tkunx possibbli. Partikolarment fejn inti għandek qegħdin numru ta' nies kulturi differenti għax ovvjament nemmnu nħadnu d-diversità. Ġifieri sa mill-ikel li nipprovdu nakkomodaw kemm jista' jkun nies, għandna l-kollegi tagħna ta' sister company Cater Essence li ovvjament qed tagħti l-almu tagħha lejl u nar biex kulħadd ir-residenti inklużi jkunu l-ħin kollu akkomodati f'kollox u għandna support group fuq barra nisellmilhom minn hawnhekk li bażikament qed jaraw li mhux l-anzjani biss imma anke bżonnijiet tagħna għax ovvjament laqna ħabta u sabta qed naraw li b'xi mod jew ieħor tiġu mill-qwa wkoll. Nirringrazzjawk il-lejli tajjeb u sellunna ħafna l-anzjani. Grazzi, lejli tajjeb. Grazzi, lejli tajjeb, bye. Interessanti li ngħidu minkejja ħafna affarijiet li xi kultant ngħidu fuq il-Facebook illi hemm ġew hemm nies li mhumiex Maltin ukoll daħlu u qed jgħixu u qed jagħtu servizz. Mela ħanifqu għal waqfa qasira niġu lura u nkomplu saqsu lill-Ministru hawnhekk fuq l-iskola magħluqa u tfal.